Il-kriżi tal-COVID-19 qed tolqot lil kulħadd b'mod differenti, qed tolqot ukoll il-Linja Nazzjonali tal-Ajru tagħna li minkejja l-ftaħir ta' Konrad Mizzi dwar Serpras fl-Air Malta meta kienet taħt il-Ministeru tiegħu, din il-kumpanija issa se tkeċċi għexieren ta' ħaddiema li ilhom tant snin jagħtu servizz mill-aqwa. Issa l-Linja Nazzjonali tal-Ajru ġiet taħt il-Ministeru ta' Silvio Xkembri li fl-aħħar jiem smajnieh jattakka lill-unions tal-ħaddiema. U jien mhux se nippermetti li wħud individwi partikolari jħajġekjaw l-Air Malta jew b'xi mod jagħmlu l-Air Malta tagħhom. Ħafna mill-impjegati jinsabu paga mnaqsa, oħrajn jinsabu bin-notice u se jispiċċaw mingħajr xogħol fil-ġranet li ġejjin u l-Gvern baqa' maltaqax mal-ħaddiema. Fil-ġranet li ġejjin se jibdew jintemmu n-notices tal-ħaddiema tal-Air Malta u se jitkeċċew madwar 300 ħaddiem. Tkellimt dwar l-kumpanija, tkellimt dwar l-unions, tkellimt dwar it-30 days, però mistoqsija diretta, inti bħala Ministru, kemm inti kommess li salva dawn l-impjiegi? Jiena żgur mhux pjaċir tiegħi li wara ftit jiem li ħadd il-kargu ta' Ministru tal-Ekonomija u tal-Air Malta ninsabu f'din sitwazzjoni ta' sfida. Imma se tkun irresponsabbli ħafna minni li kieku jiena ma nieħux id-deċiżjonijiet sempliċement għax nibża minnhom. L-ebda konferma li dawn il-ħaddiema se jkollhom xogħolhom is-salvagwardjat mill-Gvern. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Silvio Xkembri għal darb'oħra reġa' qal li din is-sitwazzjoni li jinsabu fiha l-ħaddiema ġabuha b'idejhom.